Il-ħadd filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici ħabbar l-ismijiet ta' dawk il-persuni illi se jkunu qed jiffurmaw il-Kummissjoni li se tirrakkomanda riforma fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Il-persuna li ser tkun qed tmexxi din il-Kummissjoni hija l-eks imħallef tal-Qorti Ewropea Giovanni Bonello. Il-membri l-oħra tal-Kummissjoni se jkunu l-imħallef Emeritus Filip Xiberras, l-avukat u d-dekan tal-Fakultà tal-Liġi Kevin Aquilina u l-avukata Ramona Frendo. Bonnici spjega li l-għana ewlieni tal-Kummissjoni se jkun li tgħaddi suġġerimenti biex issir riforma fis-sistema ġudizzjarja. Fost dawn is-suġġerimenti hemm li jsir eżami tas-sistema tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja biex tiddaħħal iktar kontabilità mill-ħatra sal-operat tal-ġudikatura. Se tkun qed tipproponi wkoll kif għandha tissaħħaħ il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja filwaqt li tħeġġeġ li ssir reviżjoni tas-sistema legali. Barra minn hekk se tħejji pjan għat-twaqqif ta' qorti ċivili amministrattiva u tagħmel ukoll suġġerimenti dwar l-operat tal-qorti tal-familja. Tabbozza liġi dwar kif għandhom jiġu riformati l-qrati tgħawdex, tħejji emendi għal proċedura kriminali biex jiġu maġla smigħ tal-kawżi kriminali u tħeġġeġ ukoll biex jittaffu s-seduti quddiem it-tribunal għal talbiet żgħar. Bonnici spjega li ġara darba jitlesta r-rapport li mistenni jdum 3 xhur biex jitlesta, jitqiegħed tal-konsultazzjoni pubblika, isir rapport finali u eventwalment issir ir-riforma proposta. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici fisser din ir-riforma b'dan il-mod. Aħna nemmnu illi dan ir-review se jsarraf fi sforz kollettiv biex is-settur tal-ġustizzja jagħmel qabża ta' kwalità il qudiem għaliex is-settur tal-ġustizzja jrid ikun pedament ewlieni għal demokrazija b'saħħitha f'pajjiżna kif ukoll biex ikun taġid għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Mistoqsi dwar il-ħlasijiet tal-membri tal-Kummissjoni, Owen Bonnici qal li ċ-Chairman tal-Kummissjoni l-imħallef Emeritus Giovanni Bonello se jitħallas 2,500 euro fix-xahar, filwaqt li l-membri l-oħra tal-Kummissjoni se jitħallsu 1,500 euro fix-xahar. Ir-review li ser tagħmel din il-Kummissjoni se tkun soġġett tal konsultazzjoni biex il-punti ewlenin tagħha jitwettqu sal-aħħar tas-sena. Kariga oħra li ser tkun qed tgħin fil-qasam leġislattiv hija dik ta' Kummissarju tal-Liġijiet, okkupata mill-Avukat Franco De Bono.